F'Malta għandna t-tielet l-inqas rata ta' mwiet ta' persuni infettati bil-COVID-19 fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Statistika li ħarġet din il-ġimgħa turi kif f'Malta għalkemm qed jiżdiedu l-persuni infettati bil-COVID-19 bħalma qed jiġri f'kull pajjiż ieħor, għandna waħda mill-inqas rati ta' mwiet ta' pazjenti bil-Coronavirus fid-dinja. Meta kienet jitkellem dwar is-sitwazzjoni tal-imxija f'Pajjiżna fuq programm tar-radju ta' One, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne spjega li din l-istatistika tikkonferma s-suċċess fil-kontroll tal-imxija f'Pajjiżna. Kull mowta hija żejda fl-opinjoni tagħna. Però meta tqabbel ma' pajjiżi oħra, tar li Malta kellna waħda mill-inqas rati ta' mwiet ta' pazjenti COVID fid-dinja. Fil-fatt, ir-rata ta' mortalità ta' persuni infettati bil-COVID-19 f'pajjiżna hija inqas minn 1%. Spanja għal kull 100 persuna li jkollha l-COVID imutu bejn 3 u 4 persuni. L-Italja għal kull 100 persuna li jkollha l-COVID imutu bejn 8 u 9 persuni. L-Ingilterra jmutu 6, Franza jmutu 3, il-Belġium jmutu 3. Ġifieri f'ħafna pajjiżi Ewropej dawk huma rati. Malta għal kull 100 persuna bil-COVID tmut inqas minn waħda. Dan ifisser li l-maġġoranza tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u lilin għandhom rata ta' mwiet ferm ola minn ta' Malta. Chris Fearne qal li kontributuri ewlenin għas-suċċess huma s-sistema tajba ta' saħħa f'pajjiżna, it-tħejjiet li saru qabel bdew feġġu l-każijiet f'Malta u l-miżuri f'waqthom li ttieħdu fl-aħħar xhur. Il-preparamenti li tagħmel naqqaslek illi min ikun pożittiv jgħix. Illi hija ħaġa importanti x'inti mhux taqbel il-COVID. Illi dejjem ma tispiċċax l-isptar, ma tispiċċax l-ITU, ma tispiċċax titlef ħajtek, dak huwa li ħaġa importanti. Pajjiżi oħra ma rnexxilhomx daqskemm irnexxilna. Lil min jipprova jikkawża biża' u jqajjem allarm dwar is-sitwazzjoni, Chris Fearne wieġbu bil-fatti. Jekk tara il-perjodu kollu 8 xhur tal-COVID, Malta għandha b'suċċess waħda mill-anqas rata ta' mwiet mill-COVID fl-Ewropa u fid-dinja.